Gloria lil mulej, nilqawkom fostna daw kollha li qed isegwuna mill-YouTube. Alleluja. Aqbad il-Bibja fidejk u għajdi warajja. Grazzi mulej qadis tal-kelma tiegħek. Grazzi li ħadd itmani, ħadd biddilni, ħadd qawwini. Nirringrazzjak mulej tal-li inti sejjaħtli biex inkun parti mill-poplu tiegħek u ngħix f'dawn iż-żminijiet eċitanti ta' dak li inti tagħmel f'din id-dinja fil-Knisja tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Amen. Mela, illum ħanet qarbnu wkoll morru fl-ewwel Korintin kapitlu fit-tieni Korintin. Thank you, Jesus. Bil-qeda, please. It-tieni Korintin, kapitlu 4. It-tieni Korintin. Kemm hawn minkom għaddejtu minn challenge tal-fidi tagħkom il-lejla, dal-aħħar challenge, il-fidi tagħkom ġiet sfidata. Praise God imma qegħdin hawn, għatu galorja lil mulej. Halleluja. Grazzi Ġesu. Għamel x'għamel id-demonju ma rnexxilux. In Jesus name. Halleluja. Gloria l-mulej. Fil-ktib ta' kapitlu 2 Korintin, kapitlu 4, vers 16. ħanaqra fl-imkien. Mela, nisimawa. Għalek ma naqtawx qalbna. Kulħadd jgħid mela mhux ħanaqta qalbi. Mhux ħanaqta qalbi. Għax imqar jekk il-bniedem ta' barra jitħassar, il-bniedem ta' ġewwa jiġġedded mill-jum għal-jum. Jiġifieri avolja minn barra qed ngħid awċ qajma imma hemm xi ħaġa ġo fija li qed tissaħħaħ u qed tikber u qed tissaħħaħ fil-fidi kuljum. Iktar maladu jaqlalek, iktar tissaħħaħ fil-fidi. Halleluja. Amen. Ladu provaj waqfek imma xorta qiegħed hawn. Ladu provaj telfek imma xorta Alla jħoġġok rebbieħ. Amen. Il-bniedem ta' ġewwa għax wara kollox minu ġewwa minn aħna. Barra hija biss tinda. Min jiena ġewwa verament jien, barra biss hija tinda. Amen. Id-daqsxejn ta' tbatija tagħna ta' issa tħejjilna kobor ta' glorja bla qis għal dejjem. Id-daqsxejn ta' tbatija tagħna. Forsi inti tgħid li jiena mhux daqsxejn imbagħti bħal sedejx kemm qed imbagħti, però ħdej dak li l-mulej għandu għalik huwa ftit. Dej dak li l-mulej għandu għalik huwa ftit. Il-fatt li l-għadu qed jattakkak, il-fatt li l-għadu ġi kontra tiegħek, qed jagħmilek ċar li hemm xi ħaġa kbira lesta għalik. Amen. Kieku ma jattakkakx, kieku ma ħallik bil-kwiet. Il-fatt li inti l-lum iġġorri l-Kristu fik, il-fatt li inti markat bid-dem ta' Kristu, il-fatt li inti jismek ġi miktub fil-ktib tal-ħajja, il-fatt li d-dilka tal-Ispiritu Santu edha fuqek, inti għajjimt lajra tal-għadu kontra tiegħek u jrid waqfek. Imma nesa li Alla għallek li inti xorta waħda ħadidħol fl-arti mweda tiegħek, avolja jiġu l-ġganti, avolja jiġi l-farun warajk, avolja jiġu srib warajk, imma inti tidħol fl-arti mweda tiegħek jekk inti ma taqtax qalbek. Ejt il-dak taħdek jilu taqtax qalbek. Dan ukoll jgħaddi. Ejt il-dik l-oħra taħdek. Taqtax qalbek, dan iż-żmien ukoll jgħaddi. Alleluja. Halleluja, għandawk li itqu waħda bid-demonju. Amen. It's okay. Fl-iskrittura tgħidlek li d-batija li qed ngħaddu minn aħna mhux qed ngħaddu waħedna, hemm ħafna aqwa madwar id-dinja jgħaddu minn tbatijiet. Imma aħna nifqulu permezz tal-fidi. Aħna nirbħu fuq id-dinja permezz tal-fidi. U x-xitan jibda żejjed għaliex qed jitħaq. Id-demoni jibda żejjed dan għaliex ifaħħar il-mulej. Għax aħna ma nimxux b'dak li naraw b'daw l-għajnejn. Imma nimxu bl-għajnejn li għatana Alla. Nimxu bl-għajnejn tal-fidi. Il-viżjoni tal-fidi.
Lilna, mela, id-daqxej ta' tbatija tagħna ta' issa, tħejlna kobor ta' glorja bla qis għal dejjem. Hawnhekk qed jitkellem fil-kuntest qed jitkellem għall-eternità, jitkellem għall-ġenna. Imma anka f'din il-ħajja Alla għandu barkiet għalik, Alla għandu art għalik, Alla għandu dar għalik, Alla għandu karozza għalik, Alla għandu promozzjonijiet għalik, Alla għandu familja għalik, Alla għandu fejqan għalik, imma l-għadu ħajprova jaqtalek qalbek. ħajprova. Imma fisim Kristu mhux ħajr nexxielu. Halleluja, għax anke jekk naqa' il-mulej jerġa' jqajjimni fuq saqajja. Halleluja. Grazzi Ġesu. Amen. Ħankomplu. Lilna, isimgħu għadi, din għamlu underline, għax il-messaġġ fuq dan. Isimgħu. Id-daqxej ta' tbatija tagħna, ta' issa tħejlna kobor ta' glorja bla qis għal dejjem, lilna li ma nħarsux lejn il-ħwejjeġ li jidru. Kif tista' tara dak li ma jidirx? Kif tista' tara dak li ma jidirx? Il-bnidem ta' barra ma jarax dak li ma jidirx. Il-bnidem ta' dinja ma jifimx li hemm dinja oħra reali li ma jistax jara blajnejn jew blu, jew zoro, jew ħodor, jew kannella, whatever. Hemm għajnejn li Alla tak lilek bħala Kristjan li inti tista' tara dak li d-demonju mhux qed jara. Alla tak għajnej lilek, tak viżjoni lilek biex inti tista' tara dak li d-demonju mhux jara. Id-demonju bħalissa lilek qed jara l-ġisem tiegħek isofri, bħalissa qed jara l-familja tiegħek għaddejja mid-batijiet, bħalissa qed jara l-finanzi tiegħek sejrin forsi l-isfel jew qed tbati fil-finanzi. Dak li d-demonju qed jara, id-demonju mhux qed jara x'barkiet u l-art lest għalik, inti tista' tara. Inti tista' tara. Tidej li ma passer kif, mela jekk huwa spiritu kif ma jarajiex. Tiftakar l-iskrittura tgħidlek li kieku d-demonju ra x'kien ġej għalih, kieku ma kienx isalbu l-Ġesu. Id-demonju ma jarax il-futur. Imma int tista'. This is powerful, ħanerġa' nirrepetija. Id-demonju ma jistax jara l-futur. Int tista'. Ħanerġa' ngħidilek di. Id-demonju ma jistax jara il-futur tiegħek fi Kristu. Int tista'. Jekk inti tiffoka fuq l-issa, qed tiġġieled fuq dak li jara d-demonju. Imma jekk tiġġieled fuq dak il-futur li Alla tjara, inti tirbaħ dejjem għax inti l-futur tiegħek huwa kondizzjonat kif ħad tiġġieled il-battalja spiritwali tiegħek issa. Allura inti teħilx ma issa għax issa dal-waqt jgħaddi ftit sekondi oħra. Inti bġed il-battalja tiegħek bir-rebħa bil-barkiet li diġà għandek imwedin u mniżlin fismek. Għax inti dak int u Alla biss issa tarhom, id-demonju ma jistax jarhom. Issa, nemmen li hemm ċirkostanzi fejn id-demonju għandu ħjiel. X'inhu ġej, u għalhekk jipprova jwaqfek ukoll. Sewwa, għax b'mod ġenerali id-demonju jaf li inti Alla għandu pjana l-ħajtek, b'mod ġenerali jafa. Ma mod speċifiku ma jafx. Tidnejlek għaliex għax Alla lilek ta' kapaċità biex bil-fidi tara l-futur. Il-fidi tiegħek x'qed tara? Mart jew saħħa. Prosperità jew povertà. Dbatija jew ferħ. Familja maquda jew familja mkissra. Promozzjoni jew nispiċċa bla xu. Ix-xitan ma jarax. Aħwa, għall-Bibja dak kif tgħid, aħna nħarsu lejn dak li ma jidirx. Bil-fidi jiena nara dak li ma jidirx. U jekk jiena niffoka fuq dak li ma jidirx, jibda jidher f'ħajti. Believe it or not, today you're living your past's future. Ħawadni ħanifmek. Iġifieri, dak li ħafna minna qed ngħixu llum huwa dak li jien iffokajt fil-fidi tiegħu il-bieraħ. Tattejn. X'ħanħalli ħajjej ħanħalli lid-demonju jiddettali il-futur tiegħi
jew ħanħalli il-viżjoni tal-fidi tiegħi tiddettalli l-futur. ħankomplu. Lilna li ma nħarsux lejn il-ħwejjeġ li jidru, iżda lejn dawk li ma jidrux. Mela l-unika way li jiena issa nħares lejn dak li ma jidirx huwa biss permezz tal-għajnejn tal-fidi. Dawk li jidru mal-żmien qasir. U dawk li jidru jarhom kulħadd. Imma dawk li ma jidrux huma dejjem jew ma eterni huma stabiliti, mhumiex diskutibbli. Jiġifieri il-pjan li Alla għandu għalik mhux qed jiddiskutih tgħid nagħtihu jew le, għalhekk ħudu huwa tiegħek, huwa mbierek, inti mbierek, inti mfejjaq, inti b'saħħtek, inti għandek futur tajjeb fija, halleluja. Ħa ngħidilkom eżempju, morru fi ktieb tar-Romani kapitlu 4. Fil-Bibja titkellem fuq 3 tipi ta' viżjonijiet. Kulħadd jgħid fil-Bibja titkellem fuq 3 tipi ta' viżjonijiet. It-tlieta huma inti topera fihom kważi kontinwament u kuljum. Number 1 hija il-viżjoni naturali, jiġifieri dak li tara b'daw l-għajnejn. Dawk l-għajnejn inti tara biss ir-realm fiżiku, l-affarijiet fiżiċi, dak li tista' tmiss, dak li tista' tara b'daw l-għajnejn ta' barra, dan il-ħajt, dan l-alloġġ, din l-art, l-għajnejn fiżiċi naraw l-affarijiet fiżiċi. Bl-għajnejn fiżiċi naraw affarijiet biss naturali. Bl-għajnejn fiżiċi naraw affarijiet materjali. Dak kulħadd, kull min għandu parajnejn jara. Mela dak kulħadd. Number 2. Kulħadd għandu il-viżjoni jew nkella huwa kandidat għal viżjoni spiritwali. Jiġifieri viżjonijiet jiġifieri iktar milli viżjoni, viżjonijiet. Fil-Ktieb tal-Atti kapitlu 2 vers 17 xtajt li fl-aħħar ta' żminijiet u daw l-aħħar żminijiet bdew mill-Pentekoste, meta niżel l-Ispirtu Sant fuq id-disċipli fil-21 xtajdlek tgħidlek li l-Ispirtu Santu jinżel fuqek u waħda mill-affarijiet li jiġrilek permezz tal-Ispirtu Santu, jiġifieri mhux meta trid inti, tara viżjonijiet. Dawn huma l-viżjonijiet li forsi ċertu Martin jgħidulhom deriet. Jiġifieri bl-Ingliż jgħidulhom divinely granted apparitions. Jiġifieri viżjonijiet li bil-fuq inti ma tistax pereżempju ħanidilek bl-Ingliż u bagħad bil-Malti. You cannot conjure up a true vision. It is not up to you to see a vision, this type of vision. Jiġifieri mhux minni jiddependi biex nara dit tip ta' number 2 viżjoni. Għaliex? Għax hija mogħtija mill-Ispirtu Santu. Jiġifieri tkun xi ħaġa li Alla jissospendi is-sensi naturali tiegħek u bajnik spiritwali il-mulej jagħtik viżjoni. Anġlu lil-mulej stess, demonji. Sewa, dak huwa it-tieni tip ta' viżjoni. Imma dik ma tiddependix minni meta nista' nħaddimha. Skont l-ewwel Korintin kapitlu 12 minn vers 4 sa 11 dik it-tip ta' viżjoni jitieli meta jrid il-mulej. Imma kollha kemm minna hawn aħna kandidati li tista' ssaħħilna. Mela dik jgħidula viżjoni spiritwali. Jew kellha anke xi wħud għax hemm ukoll dik il-kategorija nistgħu naqsmuha fit-tnejn. Hemm viżjoni li tidher jiġifieri anke naraha bis-sensi bajnejn jiġifieri l-għajnejn naturali, u mbagħad hemm viżjoni biex li nara biss bajnejn spirituali. Pereżempju jiena f'fiti xi kemm ilu, xi sena ilu. Kien hawn wieħed hawnhekk jiġi l-komunità, għadu jiġi l-komunità. U fl-ispirtu tiegħi, fil-viżjoni spiritwali, rajt anġlu qed imisslu saqqu. U għetta jena dik il-kelma r-relisjajta. U għetlu, għet nara anġlu kien hawnhekk kara. Jonathan jismu. Forsi għet jarani, jaf.
Ma nafx kux qiegħed għawillu. U dal-anġlu jiena fil-viżjoni miftuħa, dak li mulejtani, qedlu qed nara anġlu qed immislek żaqek. Dak kellu problema li meta jiekol ċertu ikel, letteralment ikun ħajmut u jiġri l-isptar mal-ewwel. Dak il-ħin fiq. Sallum il-ġurnata sena u nofs wara għadu totalment infejja, jiekol li jrid illum il-ġurnata. Qed tifhmuha? Dik kienet viżjoni spiritwali. Dik kienet ġrat li wkoll darba kienet kont l-Indja, kont rajt il-xaħat waqt li kont fi crusade u rajt fl-ispirtu, once again, viżjoni spiritwali, rajt anġlu timissil xaħat, mara. Kella xi insejt kbarda kella nsejt bħalissa ma nistax niftakar. Imma niftakar u qed nara hemmhekk b'anġlu fin-nofs qed mismara u nsejt kienet għax issejlu fit-2001 ngħid. U letteralment ħarġet tagħti testimonjanza li nħelset xejdulhom daw tumors f'żaqqa. Tumur f'żaqqa. Arkli u sparixxew. Issa fin-natural ħadd mara, imma jien dak il-ħin Alla issuspenda l-viżjoni tiegħi u rajt viżjoni spiritwali. Issa ħammorru t-tielet waħda. Din li inti tista' topera fuqha sopranaturali il-ħin kollu. Hija il-għajnejn tal-ispirtu. Jew nkella the mind of your spirit, the eyes of your spirit. Jiġifieri the eyes of your faith. L-għajnejn tal-fidi. L-għajnejn tal-fidi hija hawnhekk dak li Pawlu qed jgħid. Hija l-għajnejn tal-fidi dak li meta fil-ktieb ta' Romani kapitlu 4 morru hija. Romani 4 vers 13. Romani vers 13. Lill-Abram jew lin-nisel tiegħu il-weda li jirtu d-dinja ma saritilhomx permezz tal-liġi imma permezz tal-ġustizzja bil-fidi. Stenna ftit, jiġifieri meta Alla tal-weda lill-Abram li ħajti ħart l-lum tissejjaħ l-art ta' Izrael li jaħħaf li dak li Alla wedu jaħħafna akbar bil-bosta mill-Izrael nafu l-lum. Sewwa meta ra Abram ma rajix la bajnej naturali. La bajnej viżjoni imma Alla urielu bajnej tal-fidi. U issa ħanaraw mawni. Bajnej tal-fidi. Din importanti għalik aħwa. Għax inti biex inti tidħol fl-art imweda tiegħek, biex inti tara l-wedit tiegħek, inti titgħallem teżerċita dan is-sens spiritwali. Għandha x'taqsam ħafna mal-immaġinazzjonijiet tiegħek. Mal-immaġinazzjoni tiegħek. Infatti, fil-2 Korintin kapitlu 10 vers 5, Pawlu jgħid li aħna nwaqqgħu kull raġunament. Jew infatti bl-Ingliż jgħidlek imagination, immaġinazzjonijiet. Issa hemm immaġinazzjonijiet ħżina li huma kontra l-arfin tal-Alla. Ma what about l-immaġinazzjonijiet li jmorru hand in hand ma' tal-Alla? Dak twaqqagħhom ukoll? Le, la hemm il-kontra. Hemm li huma parallel ma'. Qed taqbdu xi ħaġa? Qed tifhmu? Isimgħu għadi. Fil-ktib mela vers 14. Għax li kieku il-wirt kellhom jidħlu, kieku fil-wirt kellhom jidħlu dawk biss li jgħixu bil-liġi, il-fidi kienet tisfa fix-xejn u l-weda ma kienet tkun tisfa xejn. Imma l-liġi kollha ġib magħha għax fejn m'hemmx liġi anqas ma hemm ksur ta' liġi. U jiena u inti ħadd minna maħna taħt il-liġi, laqqas tikka minna. Sewwa, vers 16. Vers 16. Għalhekk il-weda hi marbuta mal-fidi. Kulħadd jgħid il-weda tiegħi hija marbuta mal-fidi. Immissa x'tip ta' fidi qed jitkellem fuqha hawn? Il-fidi viżjonarja. Jiġifieri li inti b'din il-viżjoni spiritwali tara dak li Alla qed iwedek qabel ma jseħħ. Għattabdu xaħġa? B'din it-tip ta' fidi inti tara dak li Alla qed iwedek qabel ma jseħħ. Għaliex? Għax inti qed tara fil-futur.
Peress li ħafna minna ngħixu biss fis-sensi preżent ċed inħoss issa, nispiċċaw naqgħu għal ġibdiet tal-ġisem. Mhux biss assess jew għadda, jista' jkun għal frustrazzjoni. Naqta' qalbi, għalhekk dak il-passaġġ jibda taqtax qalbi. Imma kompli żomm il-viżjoni spiritwali tiegħek billi tkompli żomm il-qudiem il-viżjoni tiegħek il-weda li permezz tal-ġrieħi tiegħu jien infejjaq. Issa ħanejkom xaħra ċertu waħwa jagħmlu. Jaqbdu r-report tat-tabib u tal-professur. Da għalli 10 snin oħra jiena ħankun kaboċċa. U joqgħod jaqbad il-karta u joqgħod u x'qed jagħmel qed isimgħuni qed jivviżwalizza il-futur tiegħu. Int ħanoħdulek id-dar. Jaqra. Illa l-lu jħan spiċċa bla dar. Qed jivviżwalizza il-futur tiegħek bla dar. Inti ħankaċċuk il-barra qed jivviżwalizza il-futur tiegħu imkeċċi. Jiena iż-żwieġ tiegħi ħajtkisser qed jivviżwalizza il-żwieġ tiegħu inkisser. U Alla għajlek dak li inti tivviżwalizza iseħħ. Nazzarda ngħidilkom li ħafna Kristjani illum qed jgħixu dak li vviżwalizzaw il-biera. Għalhekk l-Iskrittura twissi oqgħod attent x'tisma', oqgħod attent x'tajt, oqgħod attent x'tara. Darba oħt ġiet fuqi għalt li pastor it-tobba qalu li għandi din il-marda u qatt tinfittex fuq il-marda. Inti li tfiq jew tibrat iktar. Inti trid tivviżwalizza l-fejqan mhux il-marda. Inti trid il-fidi spiritwali tiegħek, il-viżjoni spiritwali tiegħek, trid li l-ġismek jikkoopera u jirriprintja fis-sistema tiegħek kif tara lilek imnifsek infejqa. Mhux kif tara lilek nifsek fil-wheelchair. Ismawha. Din ismawni għalhekk ismawni. Din it-tip ta' fidi, viżjoni il-viżjoni tal-fidi taħdem mal-weda, għadna kif rajnija. Taħdem mal-weda, x'wedek Alla rigward il-fejqan. Mela tik tivviżwalizza. X'wedek Alla rigward il-barkit tiegħek finanzjarji naturali ta' żwieġ tiegħek, dik tivviżwalizza. Brothers and sisters, let me tell you something. Can I give you a powerful warning? This is more powerful than you can realize at this moment. Pastor, da jisu New Age. New Age ġi miħud. Mil-Bibja kull mamlu neħħaw il-Kristu minnu. This is positive thinking. Ma lax preferi negative thinking? It has nothing to do with thinking. It actually has to do with aqbat il-Bibja tal-Bibja li wedit tiegħu u visualizzhom, immedjitom, aħseb fuqhom lejl u nar biex iseħħu f'ħajtek. By the way, qatt ma qrajtuha fl-Iskrittura, there is nothing new under the sun. There is no old new age. Everything is old age. Imma packaged differently. U kull ma huwa new age. Taf x'inhu? Neħħi l-Kristu huwa lil-bniedem. Taf x'inhu l-Kristjaneżmu? Baxxi l-bniedem huwa lil-Kristu. X'ħadd tivviżwalizza? Fejn qed tara ħajtek lilek?
qed tarak barra mingħajr xogħol, jew qed tarak fix-xogħol li tixtieq qalbek li taf li Alla u jixtieq għalik. Fejn qed tara lilek innifsek saħtek ħalli toqgħod bil-mistura minn filgħodu sa filgħaxija u ssir xi b'kull rispett lejn xi wħud, ma mhux biex ngħajjarkom biex inġibkom f'sensikom. Tispiċċa a walking chemist chest għax tant mimli mediċina. Issa, ovvjament, mill-lat naturali ta' saħħa, ħuħsib x'tiekol, ħuħsib x'tilbes, ħuħsib fejn tmur, ħuħsib saħħtek minn lat ta' serħan. Il-smistrieħ huwa parti mill-pakkett ukoll. Imma mbagħad fuq rigward ta' mhux jiddependi minnek, għandek didi jiddependi minnek li inti tivviżwalizza x'qallek Alla. Taf li jekk għamel Abram, aħna x'ngħidu għandna l-fidi ta' min? Taf x'Alla minnu? Ħanaqraw issa stess, naraw. Għax Alla għallem mill-Abram kif jivviżwalizza dak li Alla wedu. Isimgħuha. This is powerful, brothers and sisters. Actually, I would like to do a whole weekend on this alone. Għax pastor, kollu ser ħażin, għax l-accountant għalli. Ekk tara li l-ekk nifsek. Għax iż-żwieġ tiegħi, għax tal-papa iż-żwieġ jitkisser. Tan-nanna tkisser mela tiegħi jitkisser ukoll. Hekk qed tivviżwalizzah int il-futur tiegħek. In hand ma' xed nirrilisja minn fommi, hand in hand ma' xed natwa fuqu, xed naġixxi fuq xi xed naġixxi. Mill-lat ta' chemistry, mill-lat ta' bioloġija, jien ma tantx nifhem fil-bioloġija, imma nafda li dan il-muskolu għaw jikkontrolla ġismek. Issa jiena mhux qed nitkellem fuq il-muskolu, fuq the brain, I'm talking about the mind of the spirit. L-iskrittura titkellem fuq l-Efesin kapitlu 4. Titkellem fuq dak li titkellem fuq bħalissa. Ħankomplu naqraw vers 16. Għalhekk il-weda hija marbuta mal-fidi biex tkun mogħtija bħala grazzja u hekk tibqa' sħiħa għall-ulied kollha mhux biss dawk li jgħixu bil-liġi ma wkoll dawk li jgħixu bil-fidi ta' Abram, il-missier tagħna wkoll. Skont ma hemm miktub jiena nagħmel minnek isma' x'Alla għall lill-Abram, lill-missierna tal-fidi. Jiena nagħmel minnek missier ta' kotra kbira ta' ġnus. Missierna quddiem Alla li fih u hemmen li jagħti l-ħajja lill-mejtin u li jsejjaħ fl-eżistenza lil dak li ma jeżistix. Isimha waħwa. Fil-ktieb ta' Ġenesi, morru hemmhekk fil-ktieb ta' Ġenesi malajr u ħan nispiċċaw hekk għax ħan nitqarbnu. Ktieb ta' Ġenesi. Ġenesi. Vers kapitlu 13. Genesis chapter 13. X'għamel Alla ma' Abram meta taħ il-weda. Alla għalmu lill-Abram kif il-futur li Alla wedu jibda jaraħ minn issa u jivviżwalizzah. This is such a powerful teaching. Qed nixrinkjah il-lejla. Kapitlu Ġenesi 13, vers 14. Vers 14. ħanaqraħħa bl-Ingliż. The Lord said to Abram, Alla qal Abram, after Lot had separated from him, wara li Lot talaq minn miegħu. Lift your eyes now. Lift up what? Olli għajnejk, olli l-ħarsa tiegħek. From the place where you are, mill-post li inti, fejn inti l-lum? Fejn inti l-lum? Għalet jgħile kolli ħarstek, minn fejn inti l-lum? Northward, il-fuq, southward, l-isfel, eastward and westward, l-vant u l-punen. For all the land which you see, għajsimaw, moħkumaw. Mux for all the land that I see, what you see. Brother, what do you see?
Sister, what do you see? Because it's what you see. It's what you're going to walk in. Pastor, I don't see what you see. That's why you don't have what I have. Walla tgħidlek, as much as you're able to see, that's yours. Dak kollu li int kapaċi tara, dak huwa tiegħek. For all the land which you see, I give to you and your descendants forever. La teħrilek u d-descendant kollha tiegħek. And I will make your descendants as the dust of the earth. Tisma' Alla ġeta tiegħek. Ħaramillek id-descendant kollha kbar daqs ir-ramel tal-art. Taħ stampa biex il-fidi tiegħu iġebbida. Jien ma nistax kolli baby wieħed kif kolli nazzjonijiet. Ħares li jitrab. Immaġin dak kien joqgħod fid-deżert. Da min ħajt maħħom daw kolla? Min ħaj biddilhom il-ħarqa? Kull ħaġa li Alla jwedek għalik tidher redikola. U r-redikolu huwa fejn hemm il-miraklu. Very often, whatever seems ridiculous is where it's hidden. The miraculous. Imma tittara ħint, mhux il-pastor, laqs il-mara, laqs il-raġel, int trid tara. U għalhekk inti ma tistax taqsam dak li qed tara inti ma' kulħadd. Għax mhux kulħadd qed jara li qed tara int. Mhux kulħadd qed jara x'qed jara Gordon John Manche, allura jgħidu li inti blaħ imtektek u miġnun u brainwash. Jgħidulhom praise God guilty in Jesus name. Imma inti ma tistax tifhimni għax inti m'intix tara x'qed nara jien. Jien qed nara Malta ta' Ġesu Kristu. Jien qed nara parlament mimli Kristjani. Jien qed nara banek bil-managers Kristjani. Jien qed nara kumpaniji mmexxija minn Kristjani. Jien qed nara Prim Ministru mimli bl-Ispirtu Santu. Jien qed nara skejjel ifaħru lil Alla u mhumiex tal-Knisja u laqas tal-Kristjani. Għax inti tara kbir. Lejna nara bħal Alla. Inċin tara. Jien qed nara Stadium River of Love. Kemm tara kbir, dak għax inti tara żgħir. Il-fidi għandha għajnej. Għalhekk imbagħad Alla qallu u għal uliedek ħajkunu bħal ramel tal-art u bħal stilel tas-sema. U l-istorja hija hekk Alla qallu oħroġ naqra mid-dar tiegħek ejja għax għandek bżonn toħroġ naqra. Xut minnkom takom bżonn toħroġ naqra mid-dar. U għallu ħares lejn is-sema. Tarom kemm hemm kwike. Qod. Noqgħoddhom. Uliedek daqshekk ħajkunu. L-ulied naturali u l-ulied sopranaturali. Aħna parti mill-kwikeb li niddu aħna l-ulied imwilda mismewi. Imma dan taraħ int? Taraħ il-post tagħna ġdid imħallas? Taraħ il-post tagħna dejjem jikber u nħidu biċċar tlaw u biċċar lem u x'qallu lil Joshua l-mulej. Qallu aħħu ta' fl-art fuq ix-xeluk. Aħta fl-art fuq il-lemin. Qallu ħantik dak kollu int kapaċi tara. X'kapaċi tara? U da kollu jiġi siġillat fil-patt. Alla wedu ħajsir. Imma tittaraħint. Tittaraħint. Ek tfiq, ek tinħeles, ek titbirek, tibda tara mill-punta di vista tal-Alla. Għalhekk ħafna drabi l-mulej bħalma qal Ġwani, qalu itla naqasaw. ħanorik x'qed nara jien. I encourage you to spend some time with the men upstairs. Go upstairs a bit. ħalli taraw x'jara Alla. Pastor, ma taħsibx li dik kbira wisq.
Pastor mhux jiġi akbar biżejjed. X'qed tara? Kemmu kbir Alla tiegħek? Kemmu kbir Alla tiegħek? Jista' jkun l-Alla li naqdin huwa ħafna ikbar minn tiegħek? Jista' jkun li forsi pastor ieħor, apostlu ieħor, l-Alla tiegħu li jġibuli jisni tal-lilliput tiegħi? Għax għadni qed nillimitaħ permezz ta' x'qed nara? Il-fidi m'għandix limiti. Imma għandha il-passi. Mhux minn lum għal għada, illum, mbagħad għada, mbagħad il-ġurnata ta' wara, nkompli nibni. U dak u jekk inti tibqa' fidil, ma taqtax qalbek tħares lura tgħid. L-art ħadnija. Ix-xogħol ħadtu, il-promotion ġiet. Il-marda telqet insejt li fiqt. Halleluja. Grazzi Ġesu. Ejja nitolbu. Kulħadd jgħid talba warajja minn qalbek. Illum isser qaddis. Fejn jien iddubitajtek, fejn jiena ma rajtx li rajt int, aħfirli mulej. Għatini għajnejn spirituali. Bħalma jgħid Pawlu, bħalma jgħid Mose, bħalma jgħid Noè, bħalma jgħid Abraham, bħalma jgħid Kristu Sidi. Biex il-viżjoni spirituali tiegħi ma tarax biss dak li jeżisti issa temporanjament li għaddej u jgħaddi. Imma dak li ma jgħaddi għad. Il-wedi tiegħek ma jgħaddu qatt mulej. U għalhekk mulej qaddis nindem fejn jiena limitajtek b'dak li rajt. Jew b'dak li nqast li nara. Jew illimitajtek b'dak li nstqarrejt. Jew b'dak li jien emmint. Missi qaddis. F'dan l-istaġun kabbar il-viżjoni tiegħi. Kabbara ġebbidha mulej qaddis ħalli dak li għandek għalija jien naraħ f'ħajti. Fissem Ġesu Kristu. Niddikjara li Ġesu Kristu huwa il-mulej. U dak li qal iseħħu jsir fil-ħajja tiegħi. Fissem Ġesu Kristu għall-glorja tiegħek missier. Amen. Halleluja. Halleluja. Jekk inti rajdan il-messaġġ il-lejla, nħeġġek mur aqra l-kelma, fittex il-Kristu, għattaħim mal-mulej, itla naqaħdejħ, ħalli tibda tara ċertu affarijiet kif jarom Alla. Ħalli pija narawkom il-service li jmiss, il-sibt jekk Alla jrid u l-ħadd fil-għodu l-paċ ma'kom, God bless you, narawkom ġewwa River of Love.